Is-sena d-dieħla 15 il-kunsill lokali li jiffurmaw ir-Reġjun Xlokk se jkollhom allokazzjoni ta' 8 miljun euro, l-akbar waħda minn meta twaqfu l-kunsilli lokali. Dan intqal waqt laqgħa ta' konsultazzjoni bejn is-sindki, kunsilliera u segretarji eżekuttivi tal-istess reġjun ma' segretarju parlamentari responsabbli mis-settur Stefan Bontempo. Waqt il-laqgħa kienu diskussi proġetti li se jkunu qed jitlestew matul is-sena li ġejja, fosthom ġonna u spazji miftuħa, ċentri ċiviċi ġodda, toroq pavimentar u kif ukoll titjib infrastrutturali. Iżda iktar minn hekk dawk preżenti kellhom iċ-ċans li jsemmaw leħinhom dwar l-ostakli li qed isibu fil-kunsilli rispettivi. Pasindku tal-Birgu John Boxall li saħaq fuq il-bżonn ta' iżjed kollaborazzjoni bejn il-Gvern u s-settur privat fejn jidħlu l-laqat tal-kunsilli. Naraw kif jekk il-Gvern ċentrali biftehim mas-settur privat jinħaloqx ftehim biex is-sindki ħanejtek jiġu eżentati kollhom ħin stipulat fejn jiġu eżentati biex ikunu jistgħu jintaqgħu ma' Ministru Segretarji Parlamentari jew entitajiet oħrajn bħal chairman ta' entitajiet governattivi biex ikunu jistgħu jiddiskutu il-proġetti li jkollhom fil-lokalitajiet tagħhom. Ġewna Ġus, kunsilliera fil-Kunsill Lokali taż-Żejtun, iddeskrivet il-laqgħa ta' Sibt filgħodu bħala waħda storika li laqgħat flimkien għall-ewwel darba il-kunsilli kollha fih dan ir-Reġjun Xlokk. Kull kunsill lokali preżenti hawnhekk seta' iwassal it-talbiet tiegħu, seta' jwassal il-lanijiet tiegħu u anki nagħtu iżjed spjegazzjoni naħseb jiena tajba kif ir-reġjuni jistgħu jkunu ħafna aħjar milli huma llum.